L-Università ta' Malta kkonfermat li qiegħda tinvestiga l-legat każ ta' fastidju sesswali minn lecturer fuq studenta. Kien irrapportat li l-allegat każ seħħ fil-Fakultà tal-Liġi. L-Università qalet li tieħu bl-akbar serjetà u tinvestiga bl-ikbar rigorożità kull rapport ta' fastidju sesswali jew abbuż li tirċievi u hekk qiegħda tagħmel f'dan il-każ. Fl-istess waqt l-Uffiċċju tal-Komunikazzjoni tal-Università qal li ma jsirux kummenti fuq każi speċifiċi. It-tnejn kien irrapportat li studenta tal-kors tal-liġi kienet allegatament abbużata sesswalment minn wieħed mill-lecturers. Jidher li f'dawn l-aħħar jiem l-istudenta kitbet ittra dwar dan lill-bord tal-fakultà. Dan il-każ jista' jkun li seħħ snin jew xhur ilu. Dan minħabba li l-istudenta li għadha kif spiċċat il-kors tal-liġi qalet li kitbet littra issa biex dan il-każ ma jaffettwax ir-riżultati tagħha. Intqal ukoll li l-istudenta ippreżentat ċertifikati li juru li dan l-abbuż affettwa psikoloġikament. Biex tindirizza każi bħal dawn, l-Università kienet faslet numru ta' proċeduri huwa fuq dawn il-linji gwida li qiegħda ssir l-investigazzjoni. Jekk hemm il-darba jinstab li membru tal-istaff abbuża jista' jkun sospiż mingħajr paga u saħansitra jitkeċċa.